Brian Tonna ppreżenta d-dokumentazzjoni kollha li turi b'mod ċar li l-kumpanija eGrant hija tiegħu. Fi stqarrija msaħħa bid-dokumenti, Brian Tonna qal li l-kumpanija eGrant twaqqfet fl-4 ta' Lulju tal-2013. Fisser li l-proċess legali ta' meta tiftaħ kumpanija l-Panama ikun jeħtieġ li żewġ entitajiet jiffirmaw quddiem notar pubbliku. Dawn kienu l-kumpaniji Dubro Limited SA u Elevator SA. 5 tim wara fid-9 ta' Lulju waqt laqgħa tal-bord ta' diretturi inħarġet xer fisem ATC Administrators biex taġixxi fisem Brian Tonna. Riżultat ta' dan, Dubro Limited u Elevator ma baqgħux shareholders għall-korporazzjoni. U fil-waqt li huwa minnu li jisimhom baqa' jidher fir-Reġistru Pubbliku bħala kumpaniji firmatorji, dan ma jfissirx li baqgħu shareholders wara Lulju tal-istess sena tal-2013. Tonna saħaq fil-fatt li dawn ma baqgħu shareholders. Żied li dan it-tibdil fix-shareholders ikun reġistrat fir-Reġistru Intern tal-Korporazzjoni. Fid-9 ta' Awwissu tal-2013, Brian Tonna sar is-sit tas-sem li jirrappreżenta l-kapital kollu tal-korporazzjoni. Dikjarazzjoni ta' trust kif inhu normali f'dawn iċ-ċirkostanzi saret fl-istess data. Tonna bat kopja ta' din id-dikjerazzjoni, iffirmata mill-awtoritajiet rappreżentati ta' ATC Administrators. Imbagħad istruzzjonijiet iffirmati minn Brian Tonna bħala sit u benefiċjarju ewlieni intbagħtu biex jibda proċess ta' dissolviment fit-19 ta' Jannar ta' din is-sena, li ma' proċess issa ġie konkluż. Brian Tonna qal li ebda dokumentazzjoni oħra ma teżisti jew qatt eżistiet. Ebda dokumentazzjoni kif qed ikun allegat setet kienet preżentata lil Pilatus Bank jew bank ieħor bilan li jinfetaħ kont lil eGrant. Fi kliem Tonna, no such documentation was in fact ever presented.